Hello, bonġu. Illum l-erba bħalissa 28 ħammur ix-xogħol. Is-soltu bħallum naħdem mid-dar, imma hemm xi new hires bħalissa li qed jagħmlu parti mill-onboarding, qed jagħmlu xi tutorials tas-sistema tagħna insomma, and I'm helping with the onboarding process insomma, u jekk ikollhom xi mistoqsijiet inhu jieġeb insomma affarijiet hekk. So, ħajkolli naħdem l-office minn flok biex nkun prezenti ħalli għabdu jiġu ħdejja speċi mux għoddi jibatu online. Short story that no one asked for. Qed ħanibda vlog illum għaliex xtaqt nagħmel jisu vlog ta' ħajt during the week ukoll. Avolja llum l-erba' mdejx minn Monday. Imma biex nispjega naqa' jisni kif nżomm bilanċ madwar il-9 to 5 life tiegħi. Kif tafu, probably, ovvijament jiena naħdem 9 to 5. Naħdem 3 darbit mill-office u darbtejn mid-dar. Jiena software engineer, għal min ma jafx u marrax l-ewwel video ġa spjegajt. U nagħmel ħafna affarijiet barra x-xogħol, ovvijament, għax ħajti mhix ix-xogħol biss, u qed ma nafx forsi minnu kurjuż kif jirnexxiel nibbilanċja kollox, ġieli kelli dal-mistoqsijiet, tipo illallu kif jirnexxielek tlaħħaq ma kollox u tmur il-gym u tmur tiġri. So qed forsi you get an idea of how I managed to balance all that. Meħal ħat l-estate issa xogħol ħanrikom x'ħan ilbes, I mean, very basic. Jiena naħdem ma' ħafna rġiel u naħdem flighty u flighty ma tantx tara nisib spulit, vera casual, u I'm happy about that għax jiena minix xi waħda li nħobb nixtri ħafna ħwejjeġ fancy, u anka il-fatt li nista' nilbes il-ħwejjeġ li noħroġ bihom day to day għax-xogħol saves me a lot of money. Nqas ħessel ukoll li titqgħod tara x'ħad tilbes. Għalkemm ġieli nħess li għana ħabba temp, għalx fil-għodu jkun kesħa biex il-suq ir-rota. Fis-sajf insomma mhux daqshekk, imma fix-xitwa vera ntbagħtku għax ġewwa jkun ħafna sħana. Barra jkun ħafna bart ma mbagħad bir-rota. Tibda tħossi sħana, ġifieri xi kultant ħajkolli dik id-dilemma, imma on a day-to-day basis mhux daqshekk. Jeans, normali, mbagħad nilbes Nike, sneakers, ġifieri. U dal-vlog, fanni naf ilu kważi sena għandi u għadni qatt ma lbistu, literalment għadni kif naqla l-tikketta, għax ma konċ ċerta jek jirrobni jew le. To be honest, ċerta għadni ma nċin ċerta, x'pressina vera pale bħala persuna, naraħ ġibni naqaċassa, imma ma dal-jeans. Dadni kif nixtrih reċentament minn fuq Vinted, second hand. Għaliex mort nipruvaħ in person u għarrobni kien xi 30 euro, imma ħadtu 30, so literalment nofs prezz u kien trament ġdid fjomant. Immeħe, u di l-ġizira kien tajli Daniel u ftakart fija xin kollu il-qas tilbis, so il-bista. L-imsilet tas-soltu, meta nkun rrit nidher put together, nilbes dawk l-imsilet. Also, di għadha ma ditlix, sorry għandi ħafna vazellina għax qed nipprova hydrated. Ma ħafna ħjar minn kif kienet tidher fil-weekend li għalikom jiġi il-video li għadda. Ness il-basket ħanurikom x'nipprepara, xi preparajt għallum lunch ix-xogħol. Jekk rajtu l-video li rajtu li nagħmel meal prep tal-overnight oats. To be honest, l-aħjar il-flake dumplings ma titfawhomx dakinhar imma tagħmluhom wara ma hija. Da sa nieħdu breakfast ix-xogħol. Di nqata malajr għax għamilt il-ħobs il-bieraħ literalment 2 slices of bread u għandi side salad, għamilt chickpeas dal-ħodu fl-air fryer għax il-bieraħ insejt, ma salad bażiku bil-affarijiet li kelli fil-friċċa xrid naħlihom, spinaċi, cherry tomatoes u ħjar. U mbagħad da quark, qisu Greek yogurt basically, ma m'għandux dak is-sour taste ta' Greek yogurt għax jiena ma nħobbux il-Greek yogurt daqshekk. Imma da l-quark vera għandu toma tajba, għandu ħafna protein u jimlini naqsu dak ikun l-afternoon snack tiegħi. Nieħu nofs tab by the way, mhux tab sħiħ. Nagħmel basket u mmur. U again, dawk literalment biex nkun ċara, mexxejthom biex niftaħ il-portieri u mexxejthom biex nifilja fil-mera. Għanles il-basket u mmorru għax diġà għaddew 10 minuti minn bdejt nifilmja. U soltu nipprova nkun ix-xogħol jisu bejn 8 u 8:15.
Hello, palissa jisu xi satej 20 u ħriġt naqim xi naqa. Għadha l-aħħar qed nipprova nagħmilha tipo rutina li jisu dal-ħin jew eżatt wara l-break noħroġ nimxi biex nxaqlaq naqrax veru taqbiżli bil-qiegħda u so very unhealthy li tagħmel ġurnata sħiħa qasbis minn mad-desk. Llum, it's been quite busy to be honest. In-new hires kellhom iktar mistoqsijiet illum actually. Irnexxi nwieġeb ħafna mistoqsijiet li sa few months ago kont qed nistaqsihom jien dat tip ta' mistoqsijiet għax ma kontx naf, kont qed nitgħallem u issa speċi qed isaqsuni mistoqsijiet diffiċli na vera dom biex naqbad u actually qed inwieġibhom u tinwieġibhom tajjeb. So vera qed inħossni kif tgħid kuntenta bija nnifsi. Hekk kapaċi nwieġeb mistoqsijiet ta' xi ħaġa li ma kontx naf qabel. And that shows li tipo actually nafhom, għax taf kif jgħidu li titgħallem xi ħaġa meta xi ħadd tisaqsik u tkun taf tispjega. So yeah, feeling very proud. Dejjem sbieħ ikollok dal-momenti fuq ix-xogħol hekk. X'jien ovvjament għadni relatively ġdida fil-karriera tiegħi, so jisni qed nara improvements bil-mod il-mod. Nkompli nimxi ħalli mbagħad immur lura, mbagħad jisni nitlaq id-dar xl-4 nofs ħaġek għax vera funny ma naf li qed naħdem 9 to 5, imma naħdem iktar jisu 8 to 4:30 milli 9 to 5. Ijara daw, ġebdew żejn u ħawrikom. Kemm huma sbieħ vera jogħġbuni dad-djar. U daw, sa m'għamlu d-dawl diġà xeħlew. Mela nkompli nimxi u nkellimkom id-dar wara x-xogħol. Hello, wasalt id-dar mix-xogħol. Bħalissa il-25 ħammorru l-ġim. Kif qed taraw xari asħaq il-ħin li ħlejt dal-għodu għax basta li xjajtu jekk intom tfajliet u xi darba kellkom dil-problema li xarkom friżi u x'tagħmlu xejn jerġa' jiġi kif kien qabel ma provajtu tagħmluh. Please jgħiduli x'għamiltu biex tirranġaw fil-comments għax I need all the help I can get bħalissa. Imma narakom il-ġim. Hello mill-kċina, jekk misjajtuni ċajtaw. Ħanibda nsajjar ġejna mill-ġim, ħsilt u jekk tridu riċetta ta' dix li ħanamel illum, morru fuq TikTok tiegħi se nħalli l-link tal-video bir-riċetta fid-description għax illum ħanamel aġin bit-salsa tal-Malti. Fil-video ta' tisir qed li meta ġew żuruna l-familtna ġabulna ħafna affarijiet minn Malta u ħarinhom kien salsa tal-Malti u ħajskadi daqt. So qed ħansajru, ħanibda mbagħad nurikom id-dix fl-aħħar. Il-plat lest top eġi jien ġa doqtu u ilna nikkomedjaw għat-TikTok. Daniel approved. Illa taffi xi tifakkarni. Ftakar il-Barklor tal-Isla. Kellu plat Maltese jismu. Ija vera. Hello, l-ġurnata oħra l-lum il-ħamis. Bħalissa l-25 u literalment issat nħu break mix-xogħol. Għadni l-office, ċew issat nimxi imma għadni ma tlaqx mill-uffiċċju għax illum wara x-xogħol ħajorganizzaw xi ħaġa tal-Halloween għax illum 31 Ottubru ħajamlu xi ħaġa tax-xogħol, ħajamlu xi drinks u snacks isfel fir-reception, forsi nifilmja xi ftit. Tax-xogħol ma jafux li għandi YouTube channel, ġifieri rrid ikun naqra discreet. Ma msawwa ħellum għaddi ma ħaġ break għax kelli ġurnata vera busy, mhux busy it-tip ta' stressful ta' ġifieri għax kelli xi meetings wara l-break ukoll, u break insomma għax ngħidulkom ħadd 10 minuti ġust kemm kilt, ċekkejtna għall-mobile. Il-bqija provajt inessi xi tasks li kelli eżin li rrid nagħmel illum. Ma nafx tiddejqux li nitkellem fuq ix-xogħol. Jekk tiddejqu għajduli, ma għami ver normali għalli għan nitkellem fuq ix-xogħol għax ovvjament parti kbira minn ħajti. Naħdem 40 sija, so ovvja. Illum ovvjament ħanqabes il-ġim għax
ħabba l-event għax ħajdu msax is-7:30 u bat mux ħajkolli aptit u mux ħajkolli ċans. Ħankompli nimxi to de-stress. Rġejt wasalt dej dawk id-djar tal-biraħ li rejtkom. Bonġu, għadni għaskellimtkom il-lum bħalissa 11 u dal-għodu wara jisu xi sija u nofs xogħol bidejt nagħmel il-beef stew għal nofsinhar. Sajla naħseb xi sija u kwart għaddejja tek ġifieri għax tħallija naqra fuq in-nar għalhekk bdejta kmieni. Issa daqt irid nitfa' l-karotti u l-patata, so ħanibda nqaxxarhom u ħankellimkom naqra. Imma luk qed taraw qiegħda d-dar. L-lum il-ġimgħa u l-ġimgħa naħdem mid-dar u waħda mill-affarijiet li tgħin inżomm bilanċ fil-ħajja hija li naħdem mid-dar. Il-ġimgħa kelli naħdem ġurnata ekstra mill-office peress li kont qed nassisti new hires. U to be honest ħassejt anqa li kelli ġurnata nqas. Għaliex ovvjament meta naħdmu mid-dar jirnexxina nagħmlu naqra faċendi at the same time għat ix-xogħol. Dik il-nofsija nqas commuting għall-inqas naża mod ieħor. Mela sija u nofs għaddew. ċekjajtu u l-laħam sar tajjeb sissa ovvjament baqalu iktar. Ħanitfa' daw issa. Ngħidilkom il-verità l-ewwel darba li għamilta u ma nafx jekk hawn xi ftit il-ma jew le għax hawn xi ftit qas bis-summa. Għaw xi ftit qas bis-summa mottiqin bl-ilma. So naħseb li ħanagħmel ħansaqsi trusted friend ChatGPT u nsaqsi jekk irridx nitfa' aktar ilma. Ħannaqsilha t-temperatura u nerġa' nattija u narawha 3 kwarti oħra. Mela wasal il-ħin li nitfgħu l-piżelli u t-tursin. Lesta. Titi servi inti u tgħidli naqa'. Mela. Jekk ġiex tajba. Ngħidli kemm ftit issa. Ftit tajna m'hemmx ħafna. Għamel lina oħra laħam. Żjed. U jela biżejjed għalissa. Thank you. Saddi l-ewwel darba li għamiltiha ġiet kanix wis. Tajba tidher. Tfuq. Għaliex qatt ma dduqu li kellha qabel ma tagħmel bżarmel. Bitzji dak. Jaħraq ħafna. La għaxa da kif issir għasqalajni għatqodna. Mux għamilha. Għandu għajjena, nispera li sar sew l-laħam. Sarsu. Tajba. Ija, mux jibes, so. Tajab. Iżin, għal-ħaris jibes jgħidu għaddej. Meħem, nħoblu niklu. Nkallimkom aktar tard. Bonġu, l-lum is-sibt. Il-biraħ wara lunch ma komplix nifilmja. Nerġajt. Sed li ftit wara li kellna sirna nafu li ħajraqdu għattu sta Daniel. So, nfanċ konna daqsek ferħanin u nfanċ kalli għabtidna vlogget to be honest. So sorry for that, ma I'm sure li you understand. Naqta dwejja għaddi l-ewwel los li għaswet n-esperienza għaw u kienet waħda mill-biżat, speċi li diġa ħadret waqt li qed ngħixu barra Malta, ma ċertu affarijiet huma inevitabbli. Illum sidilna ħbib tagħna minn Amsterdam u għamdalu kmieni nibda nlessi l-affarijiet għall-ikel, ħanagħmel 3 dishes u kollha rġiel, so irrid nitma' 4 rġiel u mhux ħanekdeb għandi ansjeta. Għax nagħmel kemm nagħmel minn li l-irġiel qatt ma jiġbaw u nibda nibża li qatt ma sajjed biżejjed. Issa ġejt il-market għax irid nixtri l-qara ħamra għax ħanġi nagħmel is-soppa u ħanagħmel
ورز بالدجاج وابل باي. رايتهم همور الدار issa. ġiri kontra l-ħin literalment. Trying to put on a positive attitude illum għaliex ovvjament peress ħan nistidnu n-nies ma jdux li jiddejqu. U l-iktar ħaġa ta' dwejq ovvjament li nħossu ħażin għal Daniel għax mhux daqshekk kuntent ovvjament. Il-qatus kienu ġabuh meta Daniel kien early teens u kienu adottawh ma' aħuh, so Frankie u Ozzy. U saferet jidispjaċina għal Frankie u għax ħajspiċċa mingħajr Ozzy, so nispera ma jagħmilx daqshekk f'qalbu. Hello, għadda l-ħin u għadda d-dar. Bħalissa s-sija eżatt, daqt jaslu naħseb xi 10 minuti oħra jaslu train station bat jibqgħu ġejnaw. Daniel ħareġ jiġri mal-ħajr jixtri birra għax irrealizzajna li m'għandniex biżżejjed għax kull manna 5 u ħajkunu 4 irġiel li jxorbu ħafna birra so ma jixtri naqra ħra jiena ma nħobbux il-birra, sorry jekk ħan offendikom. Ma filmi għajt assolutament xej għax ġen sħiħ. Imnalla kien Daniel ġifiri għax ukoll another thing li tejn inżomm bilanċ hija li jkollok partner li actually jgħinek u taqsmu x-xogħol u hekk. Trust me, ma kienx hekk mill-bidunet, ġifieri ara taħsbu li qed ngħidlek movie għajnaw u konna naqblu f'kollox u naqsmu kollox indaqs. Imma anka last weekend l-istess naddaf kull imkien waqt li jiena kont insajjar, so imnalla kienu għax kont ħan iġġennen għax ovvjament meta jkollok in-nies tkun trid li jkollok naqra nadif. Imma ħan nurikom x'għamilt. Mela għandna l-apple pie li għamilt fail u jinneħil foil isam taft żgħira ma jimpurtax. Tidher vera sabiħa, avolja daddix vera żgħir. Imma tidher sabiħa ħafna, tidher tajba at least, issa mbagħad ngħidilkom meta nduqha. U hekk u l-pumpkin soup għadni kif nibblendija. Għalaqta biex tibqa' sħuna. So ma nafx kemm ħajrnexxil niffilmja, to be honest, għax ma nafx hekk hux ħanistħi. I mean daw close magħhom ta' imma għad nirrid nidra naqra nivloggi qudiem ħadd ieħor. So forsi taraw il-clips u forsi le. Imma da baqa xi kwarta għal u le, Biex tagħmel jgħid il-dejjem tajjeb. Hello, wasal il-ħin biex il-ġurnata u hekk ukoll nerġa' telqu kilna ta' għadu għandi ħadd infaqa' imma innexxi nagħmel biżejjed ikel għall-irġiel kollha, ġifieri that's a win for me. Għax kif qedtilkom vera kont inkotata li mhux ħajkollhom x'jieklu biżejjed imma there was enough u għandna xi ftit leftovers għal matul il-ġimgħa so aħjar. Issa ma nafx ħanqodu nagħmlu, naħseb Dani ħajqgħod jilgħab naqa'. Forsi nibdew Agatha All the Way, naħseb hekk jismu Agatha All the Way. U series il-ġdid ta' Marvel, u naħseb ħnagħmel xogħol fuq il-laptop jew neditja jew nagħmel xi ħaġa oħra li wet il-missier li nagħmillu. Issa dal-pjan ħamorru Amsterdam biex niltaqgħu magħhom issa għaliex wieħed minnhom proprju ma jgħix hawnhekk jgħix l-Irlanda imma ġie holiday hawnhekk biex jara l-isħabu u lilna. Nispera li ġie għalina wkoll. So llejla ħanistrieħu nieħdu chill biex imbagħad għadu naqbdu train għal hemmhekk. So inkellimkom għadha filgħodu. Good night. Wasalna Amsterdam, hello, bonjour, l-lum il-ħadd. U għaw xabaġġen, ma nafx kemm ħan nistema, to be honest. Kif għat nidru Amsterdam u ma jkunx ġen. Ħamor naqbdu tram, għaliex ħamorru bakery, għadna ma għadniex breakfast u għanna xebba ġuħ. U li noħlom f'daw il-pastries, għax waħda Maltija toqgħod Amsterdam taħdem hemmhekk kull nhar daħat, brava ħafna. Vera, she's a good baker. U msamma u on some days tmur taħdem hemm. U tefat story l-aħħar darba u amazing. Xi ġmiel ta' pastries u jiena big pastry fan. Issa nurrikom naqra xi jkun hemm mhux nasu.
هلو بħalissa l-5 kemm kilna Daniel? Saten. Kilna ħafna. Imma vera kien tajjeb. Bażikament morna all you can eat Korean barbecue. U tista' tordna li kelli trid għal satej. U parti mill-gost kien li l-laħam jiġinej u sajru inti dak il-ħin u vera ħadna gost. Mbagħad morna għand tabib tagħna issa minna jisu xi sija ħadna te. Missa ħammorru lura d-dar u l-kolit għanajt, għax mbagħad irid nagħmel il-meal prep u naraw MasterChef, ovvjament Sunday ritual saret ninta fuq sfan naraw MasterChef. U also actually qabel ma naqta' kellna temp tal-bliħ, mhux bħal-bieraħ għax ma tantx kien sabiħ u dil-ġimgħa msomma, so I ended the week on a good note. Hello. Mela l-lum it-tlieta wara dawk il-clips rajtu tal-bira waqft nifilmja, so llum ġurnata oħra u bdejt nidditja l-vlog u qed ħanalquha għax hekk issa filmjajt kuljum minn mindu bdejt issa u to be honest ukoll naħseb għalkemm fil-bidu tal-video qed li ħanprova nispjegalkom naqa kif jirnexxi nibbilanċja ħajti ma' 9 to 5. Naħseb bil-kemm ċej li forsi xi żewġ affarijiet u qed ħanamlu naqra chit-chat kif nħobb nagħmel għandu biferi li naqma nagħmelha, ġifieri don't complain. Issa, jiena naħseb ukoll li d-definizzjoni ta' bilanċ għalija mhux neċessarjament l-istess definizzjoni ta' bilanċ għal ħaddieħor, ġifieri take this into the context of my world. Jiena fid-dinja tiegħi bilanċ ifisser li jirnexxi nagħmel dak kollu li nixtieq nagħmel u dak li huwa tipo meħtieġ bħal indaffa sajjar, tmur ix-xogħol ovvjament. Affarijiet oħra nħobb nagħmel bħal eżempju YouTube issa u imma gym, ġiri, inqata' ħin ma' Daniel, inċempel il-familti, innaf nkellem il-sħabi, nħorġu fil-weekend, ġifieri li jirnexxi nagħmel dak kollu mingħajr ma nikkompromessi fuq eżempju l-irqat, jew eżempju nispiċċa nikol ħażin, ġifieri jiena li dak bilanċ li jirnexxi li nlaħaq mal-ħajja mingħajr ma innaqqas il-kwalità tal-affarijiet li huma bżonn jużi. Apparti l-affarijiet bażiċi, eżin l-ovvji
li nagħmel bħal eżempju li nippjana l-qudiem, nagħmel meal prep. Ħanitkellem fuq żewġ affarijiet in particular li jgħinuni on a day-to-day basis nżomm bilanċ minn ma niġġennen. Sa disclaimer ukoll ftakru li jiena m'għandix demanding job. Tipo il-job tiegħi mhux bħal pereżempju min kollu ħafna physical labor matul il-ġurnata, jew min jaħdem l-isptar, jew min jaħdem shifts twal. Ġifieri dik tgħin ħafna wkoll il-fatt li jiena wara x-xogħol ikolli s-saħħa fiżika biex nagħmel eżempju mur il-gym jew hekk. If anything, peress li jiena naħdem pratikament ġurnata mad-desk bil-qiegħda vera nkun looking forward li wara x-xogħol jiġi l-ħin li niċċaqlaq naqa'. U apparti minn hekk ovvjament għadni żgħira, żew niflaħ li kolli naqa' l-kalendarju naqa' aktar mimli, ovvjament m'għandix tfal. Ġifieri biex ma jkunx hemm xi ħadd qed jara dal-video u jgħid easy for you to say, speċi hekk u hekk. So ovvjament nirrikonoxxi li kulħadd bil-ħajja tiegħu, bid-diffikultajiet tiegħu, so definitely ġifieri taħsbunix li qed ngħidilkom jekk tagħmlu bħali insomma jiena xilkom nżommu bilanċ, not at all, just naqsam l-esperjenza tiegħi. So, ngħid il-verità, waħda mill-affarijiet li għanitni nżomm bilanċ f'ħajti hija li niġi ngħixew. Issa di mhux ġifieri biex immaqdar lil Malta jew hekk għas xejn, imma ovvjament il-fatt li ġejna noqogħdu fil-verità nanqas impenji. Għax meta kont inkun Malta, tipo titloħħa tara lil kulħadd f'ġimgħa ta' ħin mal-familja, tara lil nanniet. Imħel il-fatt li ġejna noqogħdu u li anka m'għandniex karozza nagħmlu kollox bir-rota, onestament. Qas nista' nimmaġinani naħli dak il-ħin kollu li konna naħlu Malta fil-karozza biex tmur x'imkien ma tafx jekk hux ħadħodlok 20 minuta, ma tafx jekk hux ħadħodlok siegħa, ma tafx jekk hux ħassib parking. Onestament, il-fatt li nagħmlu kollox bir-rota, nafu li jekk eżempju ħammorru supermarket, 10 minuti għandhom biex naslu, mhux iktar. Jew jekk ħammur għax-xogħol naf li bej 15 to 20 minutes nasal ix-xogħol. Ovvjament dejjem jiddependi t-temp, għax temp jiddetermina ħafna kemm indu bissu ir-rota, to be honest. Dik onestament waħda mill-ikbar bidliet li notajtaw u anke meta nitkellem ma' sħabi u ma' familti u jitkellmu fuq li eżempju jdumu sija u nofs biex imorru għax-xogħol filgħodu. Ma qas nista' nimmaġina vera jaqbadni dwejjaq naħseb fuq kif ħafna nies Malta jiġu affettwati minn din. U the second biggest thing, qed nipprova nsir inqas perfezzjonista jiena, għandi ma nafx xi blessing jew a curse, xi kultant blessing, xi kultant curse, imma jiena vera perfezzjonista. Ma nafx xi ħaġa li ġiet minn mindu kont żgħira. Niftakarni anke meta kont sekondarja ġifieri u naħdem group works l-università u ġest attivitajiet l-iskola. Dejjem nkun irid kollox eżatt u perfett kif irid jien, which is not a good thing. U jekk hawn xi ħadd li kien skola miegħi sekondarja jew sixth form jagħmel xi group project miegħi u qed jarani insomma. U għadda mid-dulur għax qed tgħidu tiegħi nkun perfezzjonista u pitma, vera jiddispjaċini, skużawni. Tista' narrealizzajt li xi kultant it's not a good trait to have at all. Irrealizzajt li ma tistax tagħmel kollox perfett, tistax tagħmel dak kollu li tixtieq jekk il-ħajja ma tippermettix. Mehem, dik vera trait li kienet diffiċli ħafna u rrid naħdem ħafna fuq innifsi to overcome it. Ġifieri ma sarx minnu malada. Dbatu minna u forsi nafaw xi ħadd li jixtieq jisma' aktar dwar din. Ejduli fil-comments u forsi xi darba f'video nitkellem naqra iktar fuqha kif irnexxieli ngħaddi minnha u nikber whatever. Naħseb ħanħalliħaw, għax bastet mux ħanredden imma naħseb ilu għaddej il-video. Jekk rajtu saw, please ħallu li komment, għajdu li naqra intom x'tamlu biex jinexxilkom iżommu bilanċ u tlaħqu mal-ħajja u mal-ġen ta' kuljum. Forsi anka tgħinu lili u forsi anka tgħinu lil ħaddieħor li jara l-videos tiegħi. Ma nixtieq nirringrazzjakom tal-li rejtu dal-video. Żewġ tħallu like, please, napprezza x'tgħinuni ħafna u tagħmlu subscribe jekk għadkom le. U narawkom fil-video li jmiss li għalikom jiġi l-ġimgħa d-dieħla. So, ciao ciao!